Wara turija biċ-ċar li l-politika barranija ta' dan il-Gvern qed iġġib riżultati konkreti, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil stqarr li l-Gvern ma jistax jgħid abjad u jagħmel iswed. Simon Busuttil għal dan waqt laqgħa ta' dialogu mal-pubbliku, attività marbuta ma' tħejjiet għall-festa tal-Indipendenza. Ġiet ma jistax ikun tajt fil-programm elettorali abjad u mbagħad tagħmel iswed. Minkejja dan l-erba il-Gvern ħabbar li t-tieni l-akbar ekonomija fid-dinja jiġifieri iċ-Ċina laħqet ftehim dwar investiment qawwi fil-qasam tal-enerġija f'pajjiżna. Il-kumpanija China Power Investment Corporation impenjat ruħa li tkun is-sieħeb strateġiku tal-EneMalta sabiex din il-korporazzjoni tassar parti mid-dejn li għandha u tqum fuq saqajja. Il-Gvern qis li l-Malta mhux biss bħala pajjiż Mediterranju u Ewropew iżda anke pajjiż globali. Tant li l-Gvern diġà rnexxielu jikkonkludi ftehimiet pożittivi għal Malta ma' diversi pajjiżi. Minn barra ċ-Ċina hemm ukoll il-Libja u l-Ukrajna, kif ukoll l-Istati Uniti, li jafdaw lil Malta bit-twaqqif ta' aġenzija li ser toffri taħriġ lin-nies li jaħdmu fil-ġudikatura ta' pajjiżi li qegħdin fit-tranzizzjoni. Bil-ftehim li laħaq pajjiżna mal-Libja Malta mhux ser tibqa' totalment esposta għaż-żidiet fil-prezzijiet internazzjonali tal-petrol, diesel, żejt tal-ajruplani u gass taċ-ċilindri. Hemm ukoll il-ftehim li Malta laħqet mal-Ukrajna għat-tneħħija tat-taxxa doppja bilan li jinfetħu possibiltajiet għall-aktar investiment u żviluppi ekonomiċi. Minkejja dan, Simon Busuttil jibqa' jinsisti illi l-Gvern mhux kapaċi jmexxi lil pajjiżna. Dan il-partit li kien kapaċi biħlilu n-nifsu u li kien kapaċi jirbaħ elezzjoni. Huwa kapaċi jigverna jew le? Dik il-mistoqsija illi qed niffaċċjaw illum. Dan il-partit huwa kapaċi jigverna? Intant waqt dan id-dialogu tkellem ukoll il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco fejn tkellem dwar l-ekonomija. Fost l-oħrajn huwa stqarr li ma jistax jifhem il-politika ta' Gvern Laburista. Fl-istess nifs iżda jgħid li l-ekonomija Maltija għadha waħda b'saħħitha. Mario De Marco jgħid ukoll li tul dawn is-sitt xhur minn Gvern Laburista nata l-mandat politiku għadu ma tkellimx fuq l-ekonomija u x-xogħol. Fuq l-ekonomija, fuq ix-xogħol ma smajna xejn. Rajna l-baħħ. Minkejja dan tul dawn l-aħħar xhur il-Gvern ħabbar bosta inizjattivi mirati lejn il-ħolqien tax-xogħol u fosthom qed tiġi adottata l-inizjattiva Jobs Plus, aċċessibilità aħjar għal child care centers sabiex jgħinu lin-nisa jidħlu fis-suq tax-xogħol u tnedija ta' diversi proġetti kbar ta' investiment li permezz tagħhom jinħolqu l-opportunitajiet tax-xogħol fosthom il-ħab marittimu, il-gażinos, l-inċentivi fl-oqsma tal-informatika u setturi oħrajn. Il-Gvern qed jaħdem ukoll sabiex tonqos il-burokrazija u r-roħs fil-kontijiet ta' dawl ilma li ser jgħinu lin-negozji u lill-familji Maltin igawdu mill-ġid li ser jinħoloq permezz ta' tkabbir ekonomiku.